Dal-video jottalik jekk one ma taf x'inhu dehumidifier u air purifier u għandek bżonn forsi taġġorna ruħek. 2. Jekk għandek bżonn device li jagħmel daw iż-żewġ affarijiet f'daqqa. U 3. Jekk jogħġbok ASMR fejn tisma' sejjes. Dan huwa il-GREE Verty Air Purifier u Dehumidifier f'daqqa. Smajtu sew jagħmel żewġ affarijiet u jiena ħanittestih nara kemm hu kapaċi. Tlaqna. Kif qed taraw vera faċli biex tmexxih għax għandu 4 roti u jew tippreferi tista' ġorru grazzi għall handles. Li qed nagħmel issa testing purposes biss għandi borma bil-misħun hemm il-fwar u qed nara l-fwar jinġibed. Ovvjament din hija l-effett li tagħmel meta tkun mexawla. Qed tiġbiddek l-arja li ġo fiha kollha l-ilma li aħna ma narawhiex imma Malta għandna ħafna minnha kif ukoll il-ġebla l-Maltija, l-ġebla Maltija meta tixxarrab u anki bl-umidità jkollha l-ilma u peress li hu qed jiġbed il-ħin kollu eventwalment jibda jinnixxef il-ġebla wkoll. U peress li qed tneħħi l-ilma mill-ġebla hekk qed tellimina l-moffa u anki qed tgħix f'ambjent aħjar. Oġobni bħala design hekk modern u fl-istessin għandu hekk layout li tista' timsħu verament malaj. Għandu parti trasparenti wkoll quddiem li malaj tista' tara kemm għandu ilma, ovvjament trid tneħħilu l-ilma, ma jekk tippreferi għandu post fejn tista' qabbadlu pipe ħalli l-ilma jista' jidrejnja ruħu waħdu. Tista' tfgħu ġo xi pjanti, ġo xi kontenitur jew inkella fid-drain. Bħalissa għamilna setup bid-dawl warajja ħalli niftaħ vacuum cleaner u tistgħu taraw il-particles niżlin ħanara tiġbidhom. U jekk tpoġġih fl-istess kamra fejn inti eżempju qed tonxor l-ħwejjeġ, eżempju fix-xitwa jekk ix-xita barra jew jekk m'għandekx fejn tonxor barra u ħajnixxef il-ħwejjeġ ukoll. Għandu żewġ filters li qegħdin ġo device wieħed li huwa da li għandek il-HEPA filter kif ukoll il-charcoal filter li huma l-iktar filters popolari għal air purifiers u għandu sistema ta' dawl. Skont il-kulur tad-dawl hija l-kwalità tal-arja. Jiġifieri jekk id-dawl huwa aħdar, ovvjament tfisser li għandek arja kwalità tajba. Mela issa ħanittestja kemm jagħmel ħoss, kemm jagħmel storbju. Niżild DV app huwa app li bażikament jimmarkalek kemm hemm storbju madwarek, eżempju meta nitkellem jiena jaqbes il-100 kif qed taraw, imma ħanoqgħod kwiet u ħaniċċekkja lili. Mela bażikament meta għamilt il-sound test kemm 40 mingħajr ma nitkellem, meta xejltu tlajt 60, ġifieri għamel madwar 20 dB li huwa verament ftit, ġifieri ma jagħmelx storbju ta' xejn. Jiena għandi dehumidifier u għandi air purifier, u ovvjament tnejn li huma jużaw id-dawl, hekk ħajkolli unit wieħed li qed jagħmel żewġ affarijiet f'daqqa. Oġobni l-look għax jiena stil moderni oġobni ħafna u anke għandu touch screen u kollox huwa vera sempliċi biex tifhmu. Xi ħaġa li vera oġbitni wkoll illum ħafna tikollhom imma jiena dejjem infittxa l-fatt li għandu Wi-Fi tajdu għal xiex ħa tagħmel biex ixarhom il-mobile. Iva, tista' tagħmel hekk, imma jiena eżempju għandi sensors fid-dar li juruni l-umidità li huma wkoll connected mas-sistema ta' automation u jien nista' ngħidlu meta s-sensor eżempju l-umidità titla' ċertu percentaġġ u biex jixaħ. Ġifieri s-sistema l-home automation, l-intelligence system jitkellmu bejniethom. Ġifieri xi ħaġa li jiena nfittex ħafna. Jiena ħanajdu hekk kelli intih rating, inti 8 out of 10. Tajdu għaliex mhux 10 out of 10 għax innem it-teknoloġija dejjem hemm fejn timprovja u anki f'din-industrija ħanajdu hekk. Imma għalija anki għal Maltin nemmen prodott bħal dan li għandek 2-in-1 li aħna ngħixu ġo pajjiż umduż, il-ġebla Maltija umduża wkoll li mhix ħelti tgħix f'dik il-sitwazzjoni kif ukoll trabijiet kemm trid għandna xejn kollu qed nibdu, naħseb li huwa prodott vera utli għan-nies li jgħixu Malta. Jekk jogħġobkom dal-prodott tistgħu ssibuh minn Verty Commercial bil-Kirkara.